Id-difiza li l-Partit Nazjonalista tal-Eks Ministru Karmi Sudbonniċi fl ħarjim qabel il-vot li t-tieħed fil-Parlament nar l-erba kienet assoluta. L-ikbar sinjal ta' din id-difiza natom il-Prim Ministru Lorenz Gonzin nifsu fl-intervent li għamel fil-Parlament immedjatament qabel ma t il-vot. Il-Prim Ministru mill-iktar dispreġattivi fil-konfront tal-mozzjoni mres mill l-oppozizjoni. Onorevoli Falzon, kellek satejnu nofs biex t din il-pastazata pasta zata ta' mozzjoni li inti għazilt li tiffirma u li terfa il-responsabil ta' taħħa flimkien mal-onorevoli herrera. Fl-istessin, il-Prem-ministru għajjar li l-oppozizjoni għal-ħafna drabi. Xwiċ tost irriti biex tressa mozzjoni bħal-din. Minuti bis wara li dawn id-dikjerazzjonijiet Lorenz Gonzia Mila ċara li ma kien lest li jirtira xejn mill qal. għal. Jina xed u man ċaqla, jom man biddel, jom man ebda kelma wahda minn dak il jgħatjen. Is-sibda għal fi xena segretarju ġenerali nazjonalista Paolo Borċo Livir li nida kampanja bil-bat e-mail bappell biex tintwera solidarieta ma karm sudboniċi. Għal-kem fil-derf din il-kampanja tjider borċo li vir u għafat maruf li kampanja fuq l-internet tal partit nazjonalista et jitmesċew min iben il-Prim-Ministru n-nifsu, Paul Gonzi. Għar li nar l-erba il-Parlament approva mozzjoni ta' sfiduċja f'karmi f'sud bonniċi, issa nar it-nejn ser jivvota f'mozzjoni ta' fiduċja fil-gvern. One News u għan format li Franco De Bono mistenni jivvota mal gvern